L-Awtorità tax-Xandir qed tiċċensura lill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Dan saħħu l-Partit Nazzjonalista kif flimkien mal-Uffiċċju Malti tal-Parlament Ewropew tippellaw lill-Awtorità tax-Xandir biex twaqqaf direttiva illi tillimita rapporti fuq it-televiżjoni u r-radju bitħejja l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Id-direttiva hija waħda minn serje ta' direttivi pubblikati matul il-jum tal-ħamis li se jkunu qed ikopru il-jiem ta' bejn 29 ta' April u 8 ta' Ġunju u fost l-oħrajn il-BA qed titlob illi r-rapportaġġ jew kwalunkwe informazzjoni mill-Parlament Ewropew jew kull rapport li għandu x'jaqsam mal-President tal-Parlament Ewropew għandu bżonn jiġi rrapportat b'kawtela. L-Awtorità tax-Xandir spjegat li r-rapporti għandhom bżonn jiffokaw biss fuq il-valur tal-istorja u meta s-suġġett ikun wieħed kurrenti. Mario Sammut, il-kap tal-Uffiċċju Malti tal-Parlament Ewropew appella lill-BA sabiex tissospendi minnu fih din id-direttiva kif spjega li din tista' tkun ta' xkiel għax-xogħol tal-midja. L-Uffiċċju Malti insista li huwa essenzjali li kull ċittadin Ewropew kun provdut b'kull informazzjoni possibbli sabiex ikun jista' jagħmel l-aħjar għażla fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ta' Ġunju li ġej. Intant, il-Partit Nazzjonalista insista li l-Awtorità tax-Xandir qed tiċċensura il-President Roberta Metsola f'pass mill-aktar antidemokratiku. Partit Nazzjonalista saħaq li l-ebda pajjiż demokratiku qatt ma jippubblika dawn ir-regolamenti li jmorru kontra l-Parlament Ewropew, il-President jew il-membri tiegħu u ddeskrivew dan l-aġir bħala ċensura fil-konfront ta' Metsola.